Se ssir reviżjoni fil-Masterplan dwar Pjazza San Ġorġ fir-Rabat Għawdex bil-għan li jinstab bilanċ adekwat bejn l-interessi tal-pubbliku u dawk li joperaw f'din il-pjazza. Ħabbar dan il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi waqt id-dibattitu fil-Parlament dwar l-Estimi finanzjarji tal-Awtorità. Irrid inħabbar, Sur President, illi l-Awtorità tal-Artijiet wara konsultazzjoni ma' ministeri oħra involuti, inkluż il-Ministeru ta' Għawdex, telqet proċess importanti illi jkun hemm rinnovar tal-masterplan ta' din il-pjazza. Biex bekk anka bis-sottomissjonijiet tal-istakeholders kollha involuti ikollna masterplan ħalli s-sitwazzjoni f'din il-pjazza tiġi indirizzata bl-aħjar mod possibbli u n-nuqqasijiet jiġu indirizzati. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi sostna li se ssir diskussjoni wiesa mal-entitajiet kollha involuti mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu biex tkun indirizzata l-kwistjoni tal-imwejjed u s-siġġijiet f'din il-pjazza billi kulħadd jifhem il-limitazzjonijiet li jeżistu u x'hemm bżonn isir biex jinstab il-bilanċ adekwat. L-istess Awtorità tat-Turiżmu qed tikkoordina proċess flimkien mal-Awtorità tal-Artijiet, l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Pulizija biex ikunu riżolti sitwazzjonijiet simili mal-pajjiż kollu. Il-Ministru tkellem ukoll dwar l-impenn tal-Gvern biex ikun aktar sensittiv dwar kif isir l-aqwa użu minn art żviluppabbli. Huwa semma bħala eżempji l-artijiet li setgħu ġew żviluppati u minflok għaddew għand Project Green biex isiru proġetti ta' spazji miftuħa. Semma wkoll l-eżempju tal-art żviluppabbli f'tal-Bebbux fiż-Żurrieq fejn il-Gvern iddikjara li l-art li hija tiegħu mhux se tingħata għall-iżvilupp li fjekk mhux xi proġett tal-komunità li jkun maqbul mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq. Fil-Parlament il-Ministru semma wkoll il-kollaborazzjoni bejn l-Awtorità tal-Artijiet mal-Kunsilli Lokali u diversi għaqdiet mhux governattivi biex artijiet jew proprjetajiet tal-Gvern qed jgħaddu għandu dawn l-organizzazzjonijiet biex jagħmlu l-aqwa użu minnhom.